Kurt Farrugia huwa għaddief pruwir ma' Siġiwi Rowing Club se jibbenefika minn dajsa tradizzjonali tal-pass magħmula apposta biex tkun totalment aċċessibbli biex tkun tista' tinqadef minn kulħadd inkluż dawk li fiżikament isibuha ta' sfida biex jimxu. Il-proġett ġie finanzjat permezz tal-Small Initiatives Support Scheme, skema ta' appoġġ għall-inizjattivi żgħar tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat b'investiment ta' 5,000 euro. Bis-saħħa tal-konklużjoni għandna dajsa dajsa oħra li nistgħu li tista' dajsa tkun modifikata minn kemm persuni b'diżabilità, kemm persuni normali fil-każ tiegħi fejn naqdef jiena pruwir għandi frontar għat-tapposta fejn jiena naqdef komdu u nista' nagħmel ħafna saħħa possibbli. Fl-inawgurazzjoni ta' din id-dajsa tal-pass il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li l-inizjattiva turi b'mod konkret kif investiment immirat jista' jneħħi l-ostakli u joħloq opportunitajiet ġodda fil-waqt li jagħti vuċi u spazju lil persuni li qabel kienu esklużi minn dan il-qasam. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, Mauro Pace Paraskandalo, qal li proġetti bħal dan juru kemm dak li jiġi implementat permezz tal-fondi tal-Kunsill huwa varjat u kemm jolqot persuni differenti fis-soċjetà. Din se tkun l-ewwel dajsa tar-regatta Maltija mibnija speċifikament biex tkun kompletament inklusiva biex tinkludi atleti b'diżabilità fiżika bis-siġġu tar-roti, atleti b'diżabilità fil-vista u atleti akbar fl-età.